Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qata l-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf illi kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġibet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh ħdejn riġlejh tibki u xarrablu riġlejh bid-dmuħa u tixuttahom l-abxuxita. Imbagħad biżitlu riġlejh u delkithomlu biż-żejt fuq. Kif ra hekk, il-Fariżew li stiednu għandu qal bejnu bejn ruħu dan li kien profeta kien ikun jaf min hi u x'mara hi din il-mara li qiegħda tmissu. Kien ikun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabatu qallu, x'mun, għandi xi ħaġa xi ngħidlek. Ejt mallem, qallu dak. Tnejn min-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Minn fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx u ħaffrilhom it-tnejn. Min minnhom iħobbu l-iżjed. Wieġbu x'munu qal jidher li jien li dak li nħaffirlu iżjed. Ħsibta tajjeb, għallu Ġesu, imbaddar lejn il-mara u għalli l-xmun, qiegħed tara din il-mara. Dħalt għandek u il-mar riġlejja ma tajtnix. Iżda hi riġlejja xarbitom li bidmuħa u xuttatom li bxuxita. Bewsa ma tajtnix, iżda minn xħin daħlet ma waqfitx tbus li riġlejja. Rasi ma dliklix biż-żejt, imma hi dilkit li riġlejja b'żejt fuq. Għalhekk ngħidlek li d-dnubieta li kienu ħafna jinħafrula għaliex ħabbet ħafna, imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Din il-mara ma kienx preżenti meta Ġesu waqqaf l-Ewkaristija fiċ-ċenaklu, però l-istudjużi jgħidu għaw min jgħid li din hija l-istess mara li kienet ħdejn is-salib flimkien ma' Marija u ma' Ġwanni waqt il-mewt tiegħu. Jgħidu wkoll li din hija l-istess mara li Ġesu darilha l-ewwel waħda nhar il-ħadd filgħodu meta qamm il-mewt. Ċertament din hija waħda min-nisa li kienu preżenti nhar Pentekoste mal-120 ruħ li kienu fiċ-ċenaklu u probabbilment min jaf kemm il-darba mbagħad iktar il-qudiem irċevit l-Ewkaristija minn idejn l-ewwel Papa San Pietru. Il-ġest li għamlet din il-mara, ma ninsewx, meta kienet midimba, ġest li aħna forsi ma tantx nagħtu kasu, imma Ġesu li kien qiegħed jitkellem lin-nies orjentali, l-orjentali femmuh sewa dan il-ġest. Ġifieri din il-mara niżlet f'riġlejn Ġesu u biżitlu riġlejh. Huwa l-ġest ta' adorazzjoni. Din il-mara midimba tinżel tadurah. Jista' jkun li ikun hawn nies illi ma jħossuhomx disposti biex jirċievu l-Ewkaristija. Però dan ma jfissirx illi huma mhumiex mistednin, anzi ma jħossux illi jistgħu jaduraw lil Ġesu, jagħmlu dan il-ġest anke meta midimbin. Ġesu ma jikkundanna lil ħadd, Ġesu ma jiġġudikax. Anzi, Ġesu missila qalba hekk illi ħaffrilha id-dnubiet tagħha. Min iħobb jadura. Min iħobb ħafna jadura ħafna. Min iħobb u jadura, allura id-dnubiet tiegħu jinħafrulu.